Il-President Emeritu Edi Fenekadami għalaq l-età sabiħa ta' 92 sena. Politiku b'esperjenza ta' aktar minn 50 sena servizz u li ħalla marka kbira f'pajjiżna permezz ta' tmexxija li ġabet bidliet li baqgħu jinħassu sal-lum. Edi Fenekadami serva bħala kap tal-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni, Prim Ministru u President. Huwa daħal fil-politika fl-1961 u ikkontesta l-elezzjoni għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista fl-1977 fejn kien elett fl-ola kariga wara George Borch Olivier. Edi Fenekadami mexxa u rebbaħ lill-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali tal-1981 iżda l-Gvern Soċjalista baqa' jmexxi minkejja li ma kellux il-maġġoranza tal-poplu. Fil-5 snin sal-elezzjoni tal-1987 is-sitwazzjoni politika baqgħet sejra lura. F'Diċembru tal-1986 partitarju nazzjonalista inqatel fi sparatura fuq il-Każin Nazzjonalista tal-Gudja. L-għada tal-qtil ta' Raymond Caruana, Edi Fenekadami indirizza lill-eluf kbar ta' Maltin u Għawċin u appella biex il-Partit Nazzjonalista jaħdem mar-rikonċiljazzjoni nazzjonali. Fenekadami rebaħ ukoll l-elezzjoni ġenerali tal-1987 u fit-12 ta' Mejju sar Prim Ministru fejn baqa' jservi f'din il-karika sal-1996. Reġa' rebaħ l-elezzjoni ġenerali u sar Prim Ministru mill-ġdid fl-1998 fejn baqa' jservi sal-2004. F'dawk is-snin huwa ħadem sabiex pajjiżna jissieħeb fl-Unjoni Ewropea meta il-Partit Laburista rid partnership iżda għal darb'oħra Fenekadami xpruna poplu sħiħ warajh u daħħal il-pajjiżna f'dik li huwa stess sejħilha rebbija ġdida. Imbagħad huwa serva għal 5 snin bħala President ta' Malta sal-2009 biex temm il-karriera fix-xena pubblika fl-ola kariga tal-pajjiż. Intant fost dawk li awguraw lil Edi Fenekadami feluq sninu kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch li żaru fid-dar tiegħu akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello.